Ftit sigħat wara li beda jiġi investigat fuq każ serju ta' vjolenza domestika fuq martu, il-President Onorarju tal-Aqda Repubblika u n-Notar tal-Kurja Robert Aquilina kellu l-ardi li minflok joħroġ jattakka lil korp tal-Pulizija u ddikjara li m'għandux fiduċja fil-korp bħala istituzzjoni u tenna li dan hu eżempju li l-Pulizija bħala istituzzjoni ma taħdimx waqt li ilmenta li l-informazzjoni dwar il-każ għaddiet għand il-medja skontu minn sorsi fih dan il-korp. Il-każ li seħna l-ġimgħa filgħaxija meta l-uffiċjal tal-Pulizija li kien stazzjonat mad-dar tal-familja tiegħu sema kommozzjoni kbira ġejja minn ġewwa. Waqt li jirriżulta li Aquilina nnifsu ħareġ jgħid lill-Pulizija li ma kien ġara xejn ftit wara feġġet martu titlob għall-għajnuna u l-protezzjoni minn żewġha. Waqt li l-mara ttieħdet tagħmel rapport l-għassa sar il-risk assessment minn professjonisti soċjali kif inhi l-prassi, partikolarment minn l-Gvern emenda l-liġi biex vittmi ta' reati simili jkunu iżjed protetti. Minn dan l-assessjar instab li Mart Robert Aquilina kienet friskju għoli ħafna. Minkejja dan jirriżulta wkoll li meta l-Pulizija talbet għal mandat ta' arrest kif inhi l-prassi f'każi ta' dan il-livell, il-Maġistrat tal-Assa Kevana Zoppardi ma laqax it-talba. Minflok Aquilina ntalab jinżel id-depo biex jiġi mitkellem tant li matul il-jum tas-Sibt Aquilina ġie interrogat mis-sezzjoni ta' kontra l-vjolenza domestika. Fl-istqarrija tiegħu Aquilina qal li sa dan it-tant irreżenja mill-Aqda Repubblika. One News informat li qatt ma kienet li ma jinħareġ mandat ta' arrest kontra persuna akkużata bi vjolenza domestika u fejn il-vittma tiġi ċertifikata mill-professjonisti li tinsab friskju għoli. Is-sorsi qallunna li la darba ma setax jiġi arrestat, Aquilina issa se jkun qed jitressa l qorti b'sempliċi ċitazzjoni, xi ħaġa li mhux biss ma tgħinx lill-uffiċjali tal-forzi tal-ordni li qed jiġġieldu din il-pjaga soċjali, iżda wkoll tibgħat messaġġ ħażin kontra dawk li ma jiddejqux jużaw il-vjolenza fuq is-sieħba jew sieħeb tagħhom. Anke l-Women's Rights Foundation ħarġet tikkundanna d-deċiżjoni tal-Maġistrat li ma joħroġ mandat ta' arrest. Fuq il-mita soċjali tagħha, il-fondazzjoni fakret li meta fil-passat in-nisa ma kinux jingħataw il-protezzjoni immedjata kien hemm ħajjiet li ttieħdu bl-aktar mod brutali. Stqarret ukoll li hemm bżonn aktar taħriġ għall ġudikatura u aktar miżuri biex il-vittmi jibqgħu siguri u l-aggressuri jinżammu aktar kontabbli. Ikkummentat ukoll l-għaqda mhux governattiva Freedom Foundation li spiss tkun kritika kontra l-istituzzjonijiet f'każi simili. F'messaġġ fuq il-midja soċjali l-ħadd filgħodu din ikkummentat li dawk li jwettqu l-vjolenza domestika mhux dejjem jidhru bħala monstri, iżda kapaċi jidhru wkoll bħal Robert Aquilina u li fil-pubbliku spiss iħabbtu fuq sidierhom jew jippritkaw bħala xi paladini tal-ġustizzja u l-governanza tajba meta mbagħad wara bibien magħluqin jaġixxu kompletament bil-maqlub. F'dan ir-rigward Freedom Foundation ukoll esprimit solidarjetà ma' Mart Aquilina waqt li indikat li se tkun qed tistenna li eżitu dwar dan il-każ fil-qorti. Bħal dan iż-żmien 3 snin ilu, il-Parlament approva l-proposti li kien ressaq il-Gvern ftit wara l-elezzjoni ġenerali ta' dik is-sena biex reati ta' vjolenza domestika jingħataw pieni aktar ħorox fil-qrati ta' pajjiżna, mhux l-inqas fejn jirriżultaw każi ta' femiċidji.